Il-wara nofsinhar tajjeb, ħbieb tiegħi. F'dan il-video mhux ħanibda mill-ewwel nitkellem dwar il-logħba li għadha tintemm ftit tal-minuti ilu bejn Atalanta u Juventus. L-ewwel ħaġa id-data tal-lum is-7 ta' Mejju hija l-ewwel ġurnata li nista' nkellimkom pubblikament wara l-4 ta' Mejju. Jiena bħala Juventin xorta nħossu dover illi nuri rispett lejn il-Grande Torino illi nhar il-ħamis li għadda kienu qegħdin jiċċelebraw l-anniversarju tagħhom minn meta sfortunatament l-ajruplan tat-tim waqa' fuq l-għolja ta' Superga ġo Turin meta kien ġej minn friendly mal-Benfica. Dan it-tim tal-Grande Torino huwa wieħed mill-aqwa timijiet li qatt teżista fid-dinja u 10 minn 11 il-plejer tat-tim nazzjonali Taljan kienu kollha plejers tat-Torino ara l-goalkeeper sentimenti li kien jilgħab mat-tim favorit tiegħi Juventus. Dak għax kelli xngħid dwar it-Torino. Issa, it-tieni punt ninsab verament emozzjonat qed neżegwixxi l-emozzjoni li qalinna s-Sur Gravina li huwa il-President tal-Federazzjoni tal-Futbol Taljana illi min għalih li għadu jmexxi il-sezzjoni tal-Lega Pro u jien għandi rispett kbir lejn it-timijiet tal-Lega Pro, però dar irid iżomm ġo rasu li qed imexxi prinċipalment il-lig tas-Serje A, l-ogħla lig fil-futbol Taljan u ma nistax nifhem kif is-Sur Gravina jinsab tant emozzjonat li din l-emozzjoni tiegħu tant qed tiġri bih minn wara li n-Napoli ħadu il-lig matematikament. Irrid infakkar uffiċjal ieħor tal-Federazzjoni Taljana li tant huwa entużjast illi jekk min ser żball Malago qasu tal-Federazzjoni jgħidilli dak. Żbaljajt jiena li tant huwa entużjast li n-Napoli ħadu l-lig daqshekk kmieni li nesada illi jew missu jagħmel kif nagħmlu jiena u l-editur Antonello meta nibdew niddibattu u ma nibdux naqblu fuq xi ħaġa għalfejn ta' statistika u mmorru nfittxu fl-almanakku del calcio missu għamel din is-sempliċi manuvra u kien jinduna li l-Juventus fl-istaġun 2018-2019 kienu rebħu l-kampjonat 5 logħbiet mit-tmiem. Jiġifieri hekk oriġinara lilek innifsek għax mhumiex biss in-Napoli. Naf li l-entużjażmu tagħkom li rebħuh in-Napoli huwa kbir ħafna u rejtuhulna dan l-istaġun. Ġifieri irid ngħid proset in-Napoli. In-Napoli fil-ground ħadd ma jista' jgħid li ma lagħbu ħażin, ma fehmni. Kien lik tal-onestà ngħidu hekk. Ġew f'kompetizzjoni ma' sħabna l-oħrajn tal-Inter. Nawgurawlhom. Ma nawgurawlhom ukoll. Mhux għalik li jġibu ruħhom ta' nies. Għax li qtil, serq, ħamallaġni fit-toroq u ma nafx x'għad irid jiġri minn issa mis-7 ta' Mejju illum sal-ħadd 4 ta' Ġunju meta jtuhom it-tazza il-bambin biss jaf. Ftakru li l-ħajja tiswa iktar mit-30 lig. Ops, 30 lig, le, 3 daw ħadu. Terz ta' dak li ħadna aħna fid-deċenju ieħor. Skużawni, matematika. Daka l-ewwel ġiex affarijiet li kelli xi ngħid lil mill-logħba tal-Juventus. Niġi għall-logħba per se. L-logħba per se l-Juventus rebħuha bl-iskor ta' 2-0. Kienet logħba li fl-ewwel taqsima Juventus sofru ftit mhux ħażin, però rajna l-aħjar tagħhom fit-tieni taqsima. Mill-ġdid għalija kien hemm arbitraġġ mhuwiex suret in-nies, nafu dovjeri fejn tħabbat qalbu,
ritratti rajnihom ukoll, jiġifieri qed ngħid hekk għax Rabiot ma kellux jaqla karta safra, qasbis kien fawl ħaseb wara karta safra u l-logħba qatt ma kellha tingħata 8 minuti fuq il-ħin. Mela, niġi għall-logħba nnifisha. Il-logħba il-goals ġew skurjati minn Elling Jr. kif ukoll minn Dusan Vlahovic. Nibda minn Elling Jr. Azzjoni stupenda fit-tieni taqsima bejn Rabiot u Elling Jr. illi il-plejer Ingliż tefa' fix-xibka biex skurja l-ewwel gowl tiegħu fis-Serje A u fl-istorja Juventina kien it-tielet plejer. Wara William John Jordan fil-staġun 48-49 u David Platt fil-staġun 92-93 wieħed mill-staġuni bdiet insegwi l-Juventus jiena niskurja. Nawguraw li dal-plejer Ingliż ikollu futur mal-Juventus għax nafu illi hemm ħafna rikjesti għalih. Dusan Vlahovic niskurja fis-97 minuta jew f'dak l-akwati għax irreferi doveri l-ewwel ogħġbu jagħti 5 minuti u mbagħad qal ħajżid minuta, okej, fair enough. Mbagħad ogħġbu naħseb tant bit ogħġbu l-logħba jew ukoll beda jemozzjona ruħu kif qal is-Sur Gravina li xtaq li l-logħba tkompli biex forsi l-Juventus jiġu draw sa dak il-ħin u mhux talli ma ġewx draw li b'kontra-attakk Dusan Vlahovic sikket il-ground wara ħafna kori razzisti li jiena minħabba social media minix ħanejdhom hawn, biss però issa jien ħansaqsi lis-Sur Gravina biex naraw jekk huwa hux jaħfer il-karta safra lil Dusan Vlahovic. Ovvjament li le, għax hawnhekk ma jistax jiskatta l-artiklu 43. Dak għall-Juventus biss issa jiskatta. Hemm xi raġunijiet imma aħjar ma nkomplix nitfa' nar fuq it-tiben illum. Imma issa naraw x'ħajsuċċiedi. Naħseb is-Sur Gravina llum ma tantx qiegħed emozjonat ħafna għax il-Juventus telgħu fit-tieni post u forsi l-emozzjoni dal-mument inaqsitlu, forsi issa terġa' tistiedlu il-lejla l-ħabta tas-16 John Maradona jibda ġera lin-Napoli u l-Fiorentina l-orri fl-oħrajn li fit-tmenin jidħolqu l-anti-Juve. Mela b'dir-rebħa Juventus telgħu għal 66 punt, ġiex punti fuq il-Lazio u 3 fuq. L-Inter baqa' 5 logħbiet mit-tmiem ħajkunu 5 finali, issa irrelevanti x'ħajġbidlu s-Sur Ċeferin bħala spaga lis-Sur Gravina biex jgħid itfgħu il-barra l-Juventus imma issa nkomplu nilagħbu. Atalanta nista' ngħid kienu wkoll sfortunati li kellhom ġiex blalen mal-wieqfa, wieħed fl taqsima wieħed lejn it-tmiem tal-logħba li setgħu minnu ġabu draw. Però kienet naħseb waħda mill-aħjar prestazzjonijiet li rajt dan l-istaġun tal-Juventus hija rebħa sinifikanti meta tilgħab away ġo Bergamo, kważi nazzarda ngħid kemm hemm xejn matematikament li issa l-Atalanta huma barra mit-taqtija għaż-żona taċ-Champions League. Però kienet logħba li tagħmilek kuraġġ għax għall-Juventus kważi ħarġu bil-plejers titolari għall-logħba ta' nhar il-ħamis. Hija parti mis-semifinali kontra Sevilla mill-kompetizzjoni tal-Europa League li ħsieb il-ħabib tagħna s-Sur Ċeferin. Ħaniġi naqra għall-Paġelli. Szczesny ħaqqu 6 ftit kien impenjat imma fl-aħħar tal-paxxut papali ta' fuq Cup Miners. Danilo 7 għamel logħba bellezza wera kemm huwa captain ta' veru lejn it-tmiem. Rugani ħaqqu 6.5, Rugani li ftit li xejla b'dan is-season imma kontra Napoli ftit tal-ġimgħat ilu annulla lil Osimhen u llum annulla il-ħatlif Duvan Zapata. Alexandro ħaqqu 6 għen ħafna bejn id-difiża u nofs il-ground. Quadrado ħaqqu 6 Quadrado li ħa post De Chilio daw l-aħħar Quadrado nafu li mhux ħajkompli mal-Juventus ġi dawn huma l-aħħar logħbiet tiegħu bil-flokk iswed u abjad, nirringrazzjawh tas-servizz kbir li ta' li żgur li ħan nimmissjaw.
Faġġioli l-lum ma tantx ħarġet logħba tajba, 5.5 ġie sostitwit minn Pogba ħaqqu 6 u finalment dejna naraw għall-inqas l-aħjar ta' Pogba. Locatelli 6 ġiri min-naħa l-oħra ta' nofs il-ground li jen ħafna f'nofs il-ground. Rabiot forsi ma kellux huwa taqsima daqstant tajba ma t-tieni taqsima kienet bil-ħafna aħjar li kif qed waslet anke għal gowl. Illi nħaqqu 7 mhux biss għal gowl anke l-prestazzjoni ġej sostitwit minn Kostic li mhux ħadd jinvoda għal l-aħħar. Di Maria ħaqqu 6 u wera nibqa' ngħid il-finezza tiegħu sostitwit minn Kiet li ħaqqu 6 li ħadem il-gowl ta' Dusan Vlahovic. Milik kellu taqsima kwieta 5.5 sostitwit minn Vlahovic li kif għedna skurjattin gowl 6.5 u ma kienx hemm show isba' milli tara li r-referi doveri jiġri warah biex jikkalma. Allegra u 6.5 għal din ir-rebħa importanti. Il-logħba li jmiss kif qed hija ma' Sevilla nhar ħamis u mbagħad il-logħba tal-kampjonat tkun il-ħadd li ġej fil-għaxija kontra Cremonese illi ma' logħba ma rridux nissottovalutawha minkejja tkun ġodarna għax Cremonese għadhom qed jiġġieldu fit-taqtija relegazzjoni. Insemmi relegazzjoni jiena min-naħa tiegħi nixtieq nifraħ lit-timijiet ta' Frosinone u Genova li rritornaw lura fis-Serja min jaf forsi nkunu xaħna ħanserħu l-istonku ta' ħafna nies li forsi nirreplejsjawhom jew eżempju n-Napletani jiċċelebraw u joħolmu bina u ħafna nies li joħolmu forsi nirreplejsjaw xi wieħed minn dal-ġestimijiet. Imma insomma, jiena nawguralhom minn qalbi fir-ritorn tagħhom sa dan it-tant forza Juve u finu alla fine u saħħiet ħbieb. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Belżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u t-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Ekwaċi tal-Kamra Sportiva nilqawkom mal-programm ieħor ta' Mixzone fejn illum ħankun qed nagħlaq il-programm min-naħa tiegħi b'reazzjoni li kellna fil-partita bej il-Liverpool u Brentford darb'oħra skor ta' 1-0, darb'oħra logħba diffiċli, din hija t-tieni rebħa konsekuttiva bl-iskor ta' 1-0, hija s-sitt rebħa konsekuttiva u hija qulna ma nitilfut mill-lobiet, jiġifieri għall-istaġun diżastruż għall-skwadra tal-Liverpool li kien għat-tim tal-Liverpool kellu staġun diżastruż nistgħu ngħidu qed nagħlqu naqabet tajjeb.
Għalkemm ħajkun diffiċli li ħanieħdu xi ħaġa minnu dal-istaġun fis-sens jiena nemmen li l-logħob li fadlilna ċoe għandna l-logħba li jmiss mal-Leicester away u mbagħad għandna mal-Aston Villa home u ma' Southampton away. Għandna skwadra biex aħna nerbħu it-tlot logħbiet li fadlilna. 15 punt, jiġifieri jiena nemmen li Liverpool ħajispiċċaw l-istaġun 71 punt. Il-ħaġa li għalkemm nemmen li ħanerbħu l-logħbiet kollha u forsi hemm ċans nispiċċaw il-5 post, xorta waħda huwa diffiċli immens li ta' fuqna il-Manchester United u Newcastle ifallu u wieħed m'għandux jinsa lil Brighton Football Club as well. Għal-raġuni li l-Brighton għandhom games in hand fidejhom li jekk jerbħuhom jaqbżu lilna lil Liverpool u jekk ifallu ta' fuqna u aħna forsi kien ikollna ċans nieħdu l-pożizzjoni ta' raba' post, ħajkunu l-Brighton li joħduh, ġifieri l-istaġun għalkemm fadal 3 logħbiet 4 logħbiet. U dawn għandhom il-games in hand bħal klabb oħra, ġifieri xorta waħda għadu ma nalaqx għal 4th place għal post ta' Champions League, ġifieri il-Brighton huwa tim li wieħed rid joqgħod attent minnu kif nafu li Liverpool jien tilef żewġ logħbiet miegħu u mhux aħna biss u kien hemm skwadri oħra li huma skwadri kbar tilfu magħhom. Jiġifieri l-istaġun għal Liverpool għadu ma spiċċax laqqas għal Brighton u laqqas għal Manchester United. Tgħidlex mhux qed tissemmi Newcastle nemmen li jiena li jillokkjaw it-tielet post, ġifieri Newcastle nemmen li ħajkunu għat-tielet post. Jista' jiġri kollox, però l-Liverpool qed naraw li jekk jerbħu 3 logħbiet ma jkun fisser xejn, ġifieri ma noħodux bi kbira wkoll li Liverpool jekk jerbħu 3 logħbiet u t-timiet l-oħra ma jfallux jista' jkun ukoll il-każ li nispiċċaw is-sitt post. Jiġifieri nkunu ġibna post fl-Europa League. L-Europa League li qabel konna nsejħu l-Koppa UEFA mill-Liverpool rebħu 4 darbiet, però nerġa' ngħid il-weġġa tas-supporters tal-Liverpool tkun li ma tħannix ma nkunux tħallna Champions League is-sena dieħla. Però wieħed jitqajta ma sal-aħħar il-Liverpool taw prestazzjonijiet tajbin dal-aħħar, ġifieri wieħed ukoll anke speċjalment l-aħħar żewġ logħbiet defensively ma qlajniex gowl fejn qabel konna nagħlgħu gowl kull logħba. Kellna l-logħba ta' qabel il-Brentford u l-Fulham rajna skwadra tajba, rajna skwadra neopromossa tiela tat lill-Liverpool ħartaj mhux lill-Liverpool biss, anke l-skwadri top 6 l-oħra. Brentford taħt Frank din Thomas Frank sejrin tajjeb ħafna, għandhom żewġ players tajbin, żewġ players letali, ġifieri f'kull pożizzjoni għandhom dawk il-players li jagħtu qalbhom għal flok. Kull bieraħ darajnieh hemm it-tieni ħaf. Bdew jafsuna ħafna, forsi kien hemm xi deċiżjonijiet li ma qbilx magħhom tar-referi, però mill-Brentford sejrin ħaqhom jibqgħu fil-Premier League ovvjament u kif qed fuq il-Fulham huwa wieħed minn dawk it-timijiet flimkien mal-Brighton u l-Fulham li jekk iżid dawk iż-żewġ players ta' kwalità ħajkunu qed jiġġieldu għal postijiet fl-Ewropa l-istaġun li miss. Tgħidu li x'inti tgħid dan l-istaġun rajna li anke Newcastle li m'għamlux additions kbar fl-iskwadra tagħhom. M'għamlux xawx players ta' smid kbar. Xaw il-Isaac li huwa player tajjeb imma mhux wieħed minn dawk l-istilel li konna nisimgħu bih kull weekend. Għandhom li tajbin bħal Bruno Guimaraes ukoll, għandhom lil Almiron li ilu hemm minn żmien Rafa Benitez kien ġabu Rafa Benitez, jiġifieri m'għandhomx xi players dawk il-players li jkun ngħidu wow xi players ħadu. Però Newcastle orruha fit-tieni parti tal-istaġun ta' qegħu l-istaġun l-għadda u kienu għamlu żmien unbeaten kienet dik it-tieni parti tal-istaġun fej preparatom għal pre-season u baqgħu għaddejjin biha, ġifieri aħna Newcastle rajnihom qegħdin ma' top 3 u l-istaġun li jmiss nemmen li ħajkunu jibqgħu hemm ġifieri. Il-kwalità fil-Premier League qed tibqa' tiżdied u ħatkun aktar diffiċli għal timijiet oħra. Alright, is-City dejjem qegħdin hemm, l-Arsenal sfortunatament nemmen li mhux se jieħdu l-league naqa' diffiċli once li s-City jaqbdu tal-Lions jerbħu l-lob huwa diffiċli twaqqafhom u jiena ngħidha tgħidu li inti kif taqbadu tal-hom qalbhom hekk is-supporters tal-Arsenal. Aħna s-supporters tal-Liverpool esperjenza jnija ġifieri hemm
Is-City huma tim li hekk tkun qiegħed fuqhom u tihom l-inqas ċans biex jaqbżuk. Jiġifieri is-City wkoll nistgħu ngħidu li għandhom tliet timijiet. Ħanibda ngħid xi ħaġa żgħira fuq il-logħba tal-Liverpool. Il-Liverpool ma nistax ngħid li kienu l-aħjar tim il-bieraħ għalkemm kien hemm mumenti kienu tajbin u fallew ċansis kbar fosthom iċ-ċans ta' Cody Gakpo li kien qiegħed blasta vojta qudiemu konna forsi nagħlqu l-logħba t-tieni ngħid xejn. Il-Brentford kienu tajbin ħafna wkoll. Il-Brentford tawna kedda fil-fatt kellhom gowl kien offside imdalla kien offside. Jiġifieri u kieku konna noħorġu punt minn hemm, jiġifieri Brentford huwa wieħed mit-tim li l-Liverpool jiena jimportani. Mhux dal-istaġun biss, anke l-istaġun l-għadda kien tagħna hard time. U nemmen li mistaġun l-għadda l-Brentford kien wieħed minn dawk it-timijiet li tranġa ġifieri il-Liverpool ħadu rebħa vera, rebħa jibsa ma rebħiet bħal dawn jaf jiswewna fl-aħħar tal-istaġun għalkemm nemmen nerġa' ngħidilkom li ħajkun diffiċli ħafna biex nieħdu r-raba' post. Però din l-aħħar parti tal-istaġun jaf tkun il-parti li preparatna l-pre-season u nibqgħu mexjin il qudiem. Hawnhekk qed naraw il-line-up warajja tal-bieraħ, line-up li rajna formazzjoni differenti mill-logħob ta' qabel. Għalija l-formazzjoni kienet 4-2-3-1 fejn rajna lil Alexander Arnold, Konate, Van Dijk u Roberts ilagħbu fuq wara, ovvjament Alisson Becker kien goalkeeper, rajna fin-nofs il-Fabinho u Curtis Jones u mbagħad rajna Cody Gakpo Salah. U Diogo Jota wara Darwin Núñez rajna kellna players b'saħħithom formazzjoni li rajnija mill-bidu tal-logħba f'dan l-istaġun, formazzjoni li ħafna mis-supporters tal-Liverpool kienu dejjem xtaqgħu jarawha, però il-bieraħ il-Brentford in-nofs tal-Brentford tant kien b'saħħtu li kissirna diversi drabi. Min kien l-aħjar logħba, plejer tal-logħba l-bieraħ. Il-bieraħ overall kien labna tajjeb bħala tim, għalkemm forsi Virgil van Dijk kellu mumenti fejn bata mal-strikers Ivan Toney u Mbemo, xorta waħda l-bieraħ nemmen li kellu logħba tajba u defensively kien very good. Jiġifieri wieħed mill-players tajbin li kellna, Salah plejer li ssibu l-ħin kollu kull ħin u kull mument, u nsib ngħid li Van Dijk kellu assist il-bieraħ. Salah kien plejer li ssibu f'kull pożizzjoni tal-biċ, Cody Gakpo aktar ma jgħaddi żmien, aktar qed naraw jitjieb għalkemm falla ċans tajjeb il-bieraħ. Darwin Núñez huwa plejer b'saħħtu enerġetiku, però qatt jonqsu ħafna fuq il-finishing. Jiġifieri overall it-tim il-bieraħ tal-Liverpool. Kull plejer ma stax ngħid li kien hemm plejer individwali lagħab ħażin, mbagħad fit-tieni ħaf rajna l-Milner dieħel, rajna Luis Diaz dieħel, mbagħad qlibna għal 4-3-3. Daħal Henderson ukoll li Henderson għalija għalkemm m'għadux forsi jagħti dik id-90 minuta logħba u ovvjament Henderson kellu staġun fejn lagħab ħafna logħb. Xorta waħda huwa plejer li jissettja nofs il-ground. Staġun li jmiss jaf naraw addition players f'nofs il-ground qed isemmu ħafna rumors qawwin ħafna li aktarx Alexis McAllister, il-plejer tal-Brighton, huwa viċin ħafna l-Liverpool, qed isemmu 60 miljun sterlina plus add-ons, issa wieħed jitjara x'jista' jiġri wkoll fl-aħħar tal-istaġun. Il-Liverpool ħajlabu fil-15 ta' Mejju, ħajkun l-logħba kontra tal-Leicester. Importanti li hemmhekk il-Liverpool iġibu 3 punti oħra għax ovvjament bir-rebħa li għamlu l-Liverpool jista' jkun ukoll il-każ li r-rebħa tiswina wkoll għall-pressure għat-teams ta' fuqna. Aħna nisfgħu pressure teams ta' fuqna kemm nemmen it-timijiet ta' fuqna għandhom skwadri b'saħħithom aktar mill-avversarji li fadalhom jaffaċċjaw fil-logħbiet li ġejjin. Ngħid ukoll li Liverpool ħadu qegħdin viċin ukoll Sporting Director li huwa Schmatke bħalissa jinsabx Sporting Director ma' Wolfsburg, huwa Sporting Director li huwa viċin ħafna Jurgen Klopp u wieħed irid jistenna naqa' x'ħajjiġri mhix Schmatke għalkemm ħafna forsi minnhom għadhom naqa' mhux daqshekk ċerti minn dal-Sporting Director fosthom jiena. Schmatke qatt ma kellu il-budget ta' tim kbir, ġifieri wieħed irid jara naqa' x'ħajjiġri u ntuh ċans ukoll. Li ħajjiġri issa
il-Liverpool xorta minnhom għadhom mhux ma ħabrux uffiċjalment imma wieħed kif nafu l-Liverpool kienu qed ifittxu Sporting Director. Jiena llum ħanalaqgħu nirringrazzja l-sponsors tagħna nfakkarkom tirreġistraw u tagħmlu staff subscribe fuq YouTube fejn hemmhekk ħassibu l-episodji kollha ta' Kamra Sportiva, Mixzone u kol programmi tal-botta u risposta. Jiena nfakkarkom li programm li jmiss huwa għada fi-9 ta' filgħaxija bl-analiżi ta' Jude Sammarkaki fuq il-logħba ta' West Ham versus United u l-Grand Prix tal-Miami tal-Formula 1 li aktar xikun netiti Antonello Abela. Jiena nirringrazzjakom, grazzi tal-li segwejtuna bħal dem l-supporters tal-Liverpool nibqgħu nittamaw sal-aħħar u you never walk alone.